Il-pulizija qed tinvestiga serqa oħra, din id-darba minn ħanut ta' nuċċalijiet li saret fil-lejl ta' bejn it-2 u 3. Il-każ seħħ f'Birkirkara fi triq in-Naxxar fejn persuna jew persuni mhux magħrufa daħlu fil-ħanut u serqu kemm flus kontanti kif ukoll nuċċalijiet ta' valur. Din it-tieni serqa relatata mal-istess ħanut, hekk kif ġimagħtejn ilu saret serqa oħra f'ħanut ieħor li jinsab triq Żabbar fil-Fgura. Dakinhar kienu nsterqu biss flus kontanti. Fil-post matul il-ġurnata ta' tlieta deru uffiċjali tal-pulizija jassu l-entratura li kif komplew l-investigazzjonijiet brabta ma' dan il-każ. F'temp ta' ftit jiem dan it-tieni każ fejn ħwienet tal-istess sidien sfaw fil-mira tal-ħallelin fi żmien qasir. Dan wara li fl-aħħar jiem il-kumpanija tal-ħwejjeġ Chics sfat misruqa darbtejn minn ħwienet faċċata ta' xulxin fil-Ħamrun. Madankollu, s'issa m'hemmx informazzjoni li sserqiet mill-ħwienet Chics u dawk il-ħwienet ta' nuċċalijiet għandhom xi rabta bejniethom.